Peter Agius li b'ħafna pompa nħatar Chief Spokesperson tal-Partit Nazzjonalista 8 xhur ilu biss dabbar lura lejn Brussell. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali kienu ilhom jindikaw li ġara xi ħaġa stramba għax Agius ftit li xejn kien qiegħed jidher lem. Sallum li m'għadux Chief Spokesperson ma tħabbret imkien, anke jekk meta sar il-Partit Nazzjonalista imbotta l-aħbar kullimkien bħala waħda strateġika. Ikkuntattjat mill-Malta Today Peter Agius ammetta li lebbet lura lejn Brussell. Dan fost ħafna skużi u diskors ta' kif fost l-oħrajn spiċċalu leave u sibqa' jħabbat il-bibien għall-Partit Nazzjonalista iżda s-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali spjegawna li tluq ta' Peter Agius imur lil minn hekk. Hemm min hu marraf sew u sostna li hu wkoll riżultat ta' konflitti li setgħu inqalgħu. Is-sorsi wkoll fakruna kif meta Agius inħatar dan sar pompa kbira u ntqal li fl-irwol li ngħata kien se jiġbed lejn il-Partit Nazzjonalista votanti ġodda. Agius stess kiteb Bernard Gregg sejjaħli u jien attiva. Kontinwament kien qed imexxi konferenzi tal-aħbarijiet sakemm f'daqqa waħda kważi sparixxa. Jirriżulta li Peter Agius li mar lura fis-servizzi tal-Librerija tal-Parlament Ewropew talab li kollox isir bil-kwiet għax hu jrid jikkontesta għall-Parlament Ewropew u ma xtaqx juri wisq li nqalgħu l-intoppi fl-irwol li suppost kellu jwasslu sal-elezzjoni ġenerali. Lanqas sena ma wassal u alla jbierek telaq meta ma baqax aktar minn 4 xhur għall-kampanja elettorali. Ma kienx jaf qabel kemm kellu leave, spjegaw is-sorsi tagħna. Il-Malta Today qajmet punti oħra fl-artiklu tagħha meta qalet li l-rwol ta' Agius seta' kien qed joħloq konflitt ma' diversi deputati li kien qed jidheru minn flokhom, xi ħaġa li wkoll kienet qed tissemma ħafna. Intant fuq Facebook Peter Agius ikkonferma li telaq imma qal li se jibqa' kelliem. Li hu żguru li wara li ġib tant ewforija telaq bla kliem u bla sliem u naqat moħrajn li fl-iktar mument tal-prova naqsu mhux żiedu l-impenn għal Bernard Gregg, fosthom nies bħal Alessandro Farrugia li wara li kkampanjaw biex Gregg isir kap telqu mill-impjieg strateġiku tagħhom fid-Dar Ċentrali.